Aħna il-punt kruċjali huwa li l-ewwel ħanibda fuq tal-Libja. Aħna nimxu mal-liġi marittima internazzjonali. Dan il-każ, il-każ tal-Alan Kurdi, il-salvataġġ sar fl-ibra territorjali Libjani jidher li kien hemm xi tip ta' komunikazzjoni, il-bot ħafna minn Malta, eqreb lejn il-Libja, eqreb lejn it-Tuneżija, eqreb lejn l-Italja, l-iktar post il-bot kien Malta. Għal xi raġuni jew oħra mhux ħanqod nispekula il-tmexxija tal-vapur għażel ma tmurx it-Tuneżija, li safenna fin hija konsiderata bħala safe country żgur, għażlet li tipprova tmur l-Italja u l-Italja ma ħallewx tidħol, issa trakkat barra minn Malta, ġifieri li huwa żgur li nemmen li qiegħdu dan kollu biex ikun mhux ġust li jistgħu nitfgħu nippuntaw subajna lejn Malta lejn Malta m'għamlitx xi ħaġa li hija fid-dover tagħha. Din hija problema li ma ħolqitix Malta, sitwazzjoni ma ħolqitix Malta u qegħdin niġu mitluba li insolvuha aħna. Tieni nett aħna dejjem lesti li ngħinu f'soluzzjonijiet, imma ma jistax ikun il-piss nerfgħu aħna. Aħna meta kien hemm il-kwistjoni ta' tal-hijack tal-vapur tal-ħiblu, sa jekk hux hijack jew le dak jiddeterminaw l-istituzzjonijiet ma nogħodx niddeterminaw ħin. Ma qadniex noqogħdu ngħidu ħaġa jew oħra, we did what we had to do, imxejna bil-mod ta' kif kellna nimxu, eċetera, eċetera. F'dan il-każ aħna ma nistgħux nagħtu s-sinjal li su pajjiżi oħra jagħmlu li jridu and they dump it on Malta. They dump not the people, they dump the problem. U għalhekk hemm kuntatti bħalissa għamilna dal-punt mod ċar ħafna mal-istituzzjonijiet u mal-persuni konċernati. Nistennew l-iżvilupp. Żgur imma li ma tistax tkun Malta li terfa' il-peace ta' problema u ta' situazzjoni li maħloqniex aħna.